B'investiment ta' kważi €2 miljun mhix iġmielu l-proċess biex jinbidlu transformers fiċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-Enemalta f'Ħal Tarxien. Dan iċ-ċentru mhux biss iħares il-provvista taż-żona industrijali f'Bulebel, iżda huwa mqabbad ukoll ma' 166 substation bejn il-Kottonera u Ħal Luqa. Dan iċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-elettriku huwa meqjus bħala wieħed importanti għaliex iforni l-elettriku lil bosta fabbriki fiż-żona. Ix-xogħol ta' żarmar ta' wieħed mit-tliet transformers dan iċ-ċentru beda ftit tal-jimilu u fi ftit ġimgħat dan tneħħa u ġie ma' transformer tal-aqwa kwalità li ma' transformer mistenni jibda jaħdem fl-aħħar ta' Ġunju. Fuq il-post, il-manager tal-manutenzjonijiet fih dan l-Enemalta l-Inġinier John Karwana spjega kif dan it-transformer il-ġdid mgħammar b'sistemi ta' monitoraġġ li jagħmel ix-xogħol tal-Enemalta ferm aktar effiċjenti. Il-transformer għandu apparat partikolari li apparti li se korreġi l-vultaġġ awtomatikalment għandu wkoll fuq apparat li monitorja s-sistema taż-żejt, il-kwalità taż-żejt li normalment sot isir sample jitbagħat barra u jerġa' jiġi lura u jkollna riżultati. Bis-sistema ġdida qegħdin issa naraw il-kwalità taż-żejt qed naraw kuljum u f'każ li jinbidel il-kwalità aħna nirċievu messaġġ fuq is-sistema tal-kontroll fil-control room u nkun nistgħu nieħdu azzjoni immedjati. Min-naħa tiegħu, il-manager tad-diviżjoni konċernata Karl Ċilja qal li dan il-proġett kien wieħed metikolus hekk kif irnexxielhom jitmexxew iż-żewġ transformers ta' kważi 50 tunnellata kull wieħed. Il-proġett kien maqsum fi tnejn. L-ewwel parti ta' proġett kien l-żarmar ta' transformer antik li kien iforni ta' kapaċità ta' 22.5 MVA. Mbagħad it-tieni parti ta' proġett kien il-wasla u l-armar ta' transformer ġdid li għandu kapaċità ta' 30 MVA. Iż-żewġ transformers li għadhom iridu jaslu fuq il-post u jitqabdu mas-sistema huma mistennija jibdew jaħdmu sal-aħħar ta' din is-sena sabiex ikunu jistgħu jlaħqu mad-domanda li dejjem qed tiżdied.